Il-qasam ta' servizzi finanzjarji mibni mill-Gvern Nazzjonalista kien immexxi b'regolamenti ċari u l-istess għal kulħadd. Għalhekk dan is-settur irnexxa u llum huwa pilastru ewlieni ta' tkabbir ekonomiku f'Malta. Fost ir-regolamenti hemm li biex toffri dawn is-servizzi ditta jrid ikollha liċenzja illi ma jagħtihiex xi politikant imma jagħtihielha regolatur serju wara eżami fil-fond ta' kemm tista' tafda. U s-suq huwa miftuħ kompetittiv biżżejjed biex meta pereżempju tmur tixtri stokk tal-Gvern permezz ta' xi ditta mill-ħafna li hawn jagħtu dan is-servizz, iċ-charge hija baxxa ferm, 0.25% f'ħafna każi. Imma issa l-intejjen illi ilhom idawru lil Henley & Partners komplew jikbru meta għadu kemm inkixef skandlu ieħor. Henley & Partners iddbieħ l-istokks tal-Gvern bla ma għandha liċenzja. U biex taxxaqa qed iddaħħal charge ta' 4%, 16 darba aktar mill-bqija. Henley & Partners jidħlu kexxun fil-korruzzjoni illi tkellem fuqha George Orwell fl-allegorija tiegħu tar-razzett tal-qżieqes. Uħud huma aktar indaqs mill-bqija. Il-Ministru Edward Cicluna fuq dil-ħaġa baqa' sieket fil-ħabbi kbir u tipiku ta' dal-Gvern quddiem l-iskandli jfaqgħu kuljum. U l-Ministru Owen Bonnici aqwa minnu gideb lill-Parlament. Skandli ta' korruzzjoni ċara. Għax x'inhi l-korruzzjoni? Hija l-abbuż tal-poter għal gwadan privat ta' xi ħadd li jingħata privileġġi illi l-bqija ma jgawdux. Diki definizzjoni ta' korruzzjoni minn ħafna aġenziji internazzjonali fosthom il-Ġnus Magħquda u anki Transparency International. Ilna nafu kemm il-Gvern ta' Joseph Muscat, ta' Owen Bonnici u ta' Edward Cicluna u korrott sal-qiegħ. Henley & Partners mogħtijin dan il-qlieħ enormi privat biksur tal-aktar prinċipji bażiċi tal-kummerċ għandna konferma oħra mal-ħafna ta' gvern altament korrott. U meta nafu illi Henley & Partners iltaqgħu qabel l-elezzjoni ma' wieħed mit-trianglu ta' Kastilja tal-kontijiet segreti tal-Panama, il-korruzzjoni f'dal iskandlu ta' Henley & Partners tikber saħansitra aktar.